Din hija attività li qegħdin nagħmlu bħala Joekes Union fejn stidinna diversi tfal minn istituti differenti, ħassejna ħtieġa li naqsmu magħhom f'dan iż-żmien tant sabiħ l-ispirtu tal-miliet. Stidinna qegħdin ħafna jidruh pjaċir, jien qed nieħu pjaċir iktar minnhom nilgħab magħhom. U x-xewqa tiegħi jien li dawn l-affarijiet, dawn l-inizjattivi nibqgħu nagħmluhom matul is-sena kollha, mhux biss waqt il-miliet, biex it-tfal l-iktar vulnerabbli, l-iktar li għandhom ħtieġa ta' mħabba, nkun qed ngħinuhom. U l-Joekes Union tkun qed tagħmel il-parti tagħha biex dan iż-żmien tant sabiħ tildaw it-tfal tferraħhom u turihom l-ispirtu familjari tal-miliet li jkun hemm. Ma kienx inizjattiva tagħna biss, kien hawn ħafna nies involuti fiha, kien hawn Stef Xrieħa li bdiet tieħu sehem u ġabret l-sponsors u rat l-affarijiet kollha. Għanni żjed attivitajiet għalihom daw it-tfal barra l-ba, issa ġej il-clowns, ġej l-affarijiet biex nagħmlu dal-ispirtu dawn hekk. U jien naħseb dan huwa l-ħsieb ġenwin tal-Joekes Union li tgħin lil dawk l-iktar fil-bżonn mill-ħolqien tagħha u inkluż it-tfal li bħalissa ikollhom dik il-ħtieġa li jkunu ikollhom dak il-wens ta' familja.